Il-Knisja L-Antika Tal-Manikata ddedikata lil San Ġużepp se tiġi rrestawrata. Ix-xogħol se jsir mill-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr u huwa parti mill-iskema tax-xogħlijiet tar-Restawr għall-Kunsilli Lokali. Il-proġett tħabbar mill-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici waqt konferenza stampa li saret quddiem il-Knisja li mal-ewwel daqqatajn huwa evidenti l-bżonn tar-restawr fuq il-ġebla tal-faċċata. Il-Knisja li s-sena d-dieħla se tiċċelebra ċ-ċentinarju minn mindu bniet se jsirilha xogħol estensiv fuq il-faċċati kollha kif ukoll fuq is-saqaf li kawża ta' xi ħsarat li ġarrab qed jiskula l-ilma minnu. Fost ix-xogħlijiet li se jsir hemm restawr tal-ġebel li ddeterjora maż-żmien u tneħħija ta' kisi tas-siment u t-tikħil. Se jitnaddaf ukoll il-ħaxix ħażin u se jinbena mill-ġdid il-kampnar li jinsab fi stat ħażin. Il-Ministru Bonnici semma kif il-Knisja li nbniet mingħajr l-assistenza ta' perit għandha bżonn ħafna xogħol ta' restawr. Mhux biss biex nirrestawraw, imma anke biex insalvaw letteralment dik Knisja l-Antika x'min-naħa ta' fuq hemm xquq li huma perikolużi u aħna nagħmlu dan x-xogħol kollu kellha jrid l-aħħar tas-sena biex għas-sena d-dieħla filgħoq il-100 sena din il-Knisja tkun fl-aqwa stat li qatt kienet fl-aħħar żmien. Fil-binja hemm sfidi strutturali oħra fost l-ar hemm il-ftuħ tal-ħajt li fuqu hemm mibnija l-arkata. Il-perit responsabbli mill-proġett, Claude Borch, qal li fir-restawr se jintuża bħal ċinturin tal-azzar biex jorbot il-ħitan. Din is-sistema hija riversibbli f'każ li eventwalment jerġa' jsir restawr ieħor u jkun hawn metodi differenti u ġodda fil-futur. Bażikament il-konċett huwa li milli hemm troll u t-troll qed tinfetaħ, ħanorbtu il-ġiex ħitan ta' kull naħa flimkien biex ma jħallix il-ħitan jibqgħu jinfetħu. Dan ħanamluh billi diżinajn xi numru ta' plattini, mal-plattini ħanqabdu kejbil, il-kejbil ħajjaqsam min-naħa l-oħra u dan jiġi issikkat kemm stirat. Minħabba li ma jeżistux pjanti tal-binja, il-perit flimkien mal-ħaddiema tad-Direttorat ħolqu pjanta 3D biex jagħti l-qies preċiż tal-bini. Ix-xogħol tar-restawr mistenni jitlesta sal-aħħar tas-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.